intant, il-program tal-lum ġari Illum bid-daqqu. Ara ma tibdiex, ma biddilx bid-darba l-oħra. Mux inti tridni bl-istess bisum bid-dabċinek għaw, għas nista' nitġaqla. Ew, taħseb li ma jiftaħlix, ikun għaqlaw mit-ċaċċi. Jiftaħlek, imma bil-paċenza li nħobik, xkull waħda. Tijom il-parir ma jisemmok xal-ġesu. Ma San Pietru jgħalqa l-bil. Jien ma ndaħlekx kiku. Isma, ħanibda jien illum bil-mistoqsijiet. L-ewwel mistoqsija tiegħi Jien ħanagħmilha. Imma l-meri narat taqra l-futur, b'xi boċċa quddiem. Imma dak il-qas brava bħala triċ imbagħad, dik xi ħaġa oħra. Mux daqsek Jiena saħħara. Sahara tawita frit. Tattenta x'namlek żrinċ. Għatlu xippurtani mill-karriera, għarani ġejja. Bukjajt l-aeroplan, insomma, u xin wasalt, niftakar ġilino u zewċiet u Tommi biex jamlu li kuraċ. Darba kont għamilt saħħara Amerikana. Allora kuna, shut up, put a spell on your coconuts. Għafkom dak iż-żmien, kont ngħidilkom, ara ħej, għandi sweet tiegħi. Ejjew għandi. Kont iġġibu għaw kiku, aħna singles ukoll, ta' ġifieri. Iwa, le Renato. Qed nagħmlu reklam hello il-telefon number huwa. Għat il-mobile number. Renato. Bil-WhatsApp qed jidher bħalissa. Imma lilek jibgħatu, sekkum xatt iridu lili. U bat nċempil. U bat tiftemu bejnietkom, u. U bat sabat nirranġaw dik. Tirċivi telefonata, mhux għalik, lejja il-Fredu rrid. Renato. Kantant, mela. L-ewwel imħabba kien tiegħi. Xiġifieri. Għamilna sentejja. Veru, ma tafx. Ma nafix. Ma tafa Malta kollha ma tafx inti. Ma nafix. Le, ma nafx tkixxa fuq n-nies dal-affarijiet. Tixtmur. Le, fil-verità. Ma jħobx jitkixxa fuq l-iktar dar li sab, kollha u paristjani għal-barra, biex intawa. Helwa ux l-arusa tiegħi. Allu iwa, allu ma għanda pixxa ta' zimel. Għasu jgħajt, għajdina, ver. Għaxda anka fuq l-smash ħajat. Thank you. Għara taħtaw li fuq l-smash? Għax istinto. L-smash għadda buttura. Għamalu ximkini jħor issa. Iżajnu tirħala stazzjonali la biz.